Fid-9 ta' Novembru 1989, 30 sena ilu, waqa il-ħajt ta' Berlin, xejn li wieħed diffiċli qatt jinsihom hekk kif eluf ta' ċittadini ta' Berlin dak iż-żmien mifrudin b'ħajt li tifret iż-żona komunista mill-bqija qasmu lejn il-punent tal-belt. Min tela fuq il-ħajt min beda jkisser biċċiet minnu u wħud saħansitra iwaqqgħu sezzjonijiet sħaħ. Il-ħajt ta' Berlin kien simbolu tal-Ewropa mifruda bil-Gwerra Birda u l-waqa tiegħu sar simbolu tal-bidu ta' ġejjin ġdid għall-kontinent. Għal aktar minn 40 sena mit-tmiem tat-tieni gwerra dinjija l-Ewropa kienet maqsuma bejn il-punent magħmul minn pajjiżi demokratiċi u mill-vant pajjiżi li kienu okkupati bil-Unjoni Sovjetika u li spiċċaw taħt ħakma komunista. Il-Ġermanja nnifisha wkoll kienet mifruda biż-żona okkupata mis-Sovjetiċi maqtuha miż-żoni l-oħra okkupata mill-Alleati li eventwalment saru l-Ġermanja tal-Vant u l-Ġermanja tal-Punent rispettivament. U Berlin, il-kapitali tal-Ġermanja, kienet maqsuma bejn iż-żona tal-Alleati u ż-żona Sovjetika. Wara diversi snin bil-Ġermaniżi jaħarbu miż-żona tal-Vant lejn iż-żona tal-Punent, fl-1961 it-tmexxija komunista tellet ħajt li firet fiżikament iż-żona tal-Vant mill-kumplament. 239 persuna tilfu ħajjithom tul is-snin f'tentattiv biex jaqsmu lejn il-libertà. Għalkemm il-waqa tal-ħajt innifsu ħasdet lil kulħadd ewlenin fosthom it-tmexxija komunista fil-Ġermanja tal-Vant, dan l-avveniment kien il-milja ta' sena mimlija rivoluzzjonijiet minn popli għaċċana għall-libertà. Fin-naħa l-oħra tad-dinja fiċ-Ċina, eluf ta' studenti nġabru fi pjazza Tiananmen fejn talbu għal aktar libertà għalkemm din kellha tmiem indemmi. Fil-Polonja, it-Trade Union Solidarność kienet rikonoxxuta bħala moviment politiku u kaxkret is-siġġiet kollha parlamentari fl-elezzjonijiet fejn tħallit tikkontesta. ċaqliq ukoll fl-Ungerija fejn dimostranti qataw l-tul ta' barbed wire fil-fruntiera mal-Awstrija. F'daqqa waħda l-hekk imsejħa purtira tal-ħadid kellha toqba ta' 240 km. Fis-sajf ta' dik is-sena, eluf ta' persuni mill-Latvja, l-Estonja u l-Litwanja dak iż-żmien parti mill-Unjoni Sovjetika nnifisha iffurmaw katina umana ta' 600 km isejħu għall-indipendenza ta' pajjiżhom. U anqas minn xahar wara l-waqa tal-ħajt, il-President Amerikan George Bush u l-mexxej tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbachev iltaqgħu f'pajjiżna fejn iddikjaraw tmiem il-Gwerra Birda. Dan kompla żied ir-ritmu tar-rivoluzzjonijiet. Il-Ġermanja reġgħet ingħaqdet fl-1990 u fil-vant tal-Ewropa, bl-eċċezzjoni tar-Rumanija, il-bitla fil-poter waslet b'mod paċifiku. Sena u nofs wara l-waqa tal-ħajt ta' Berlin, l-Unjoni Sovjetika nnifisha ma baqgħetx teżisti. Fl-2004, 25 sena wara l-waqa tal-ħajt, 8 mill-10 membri ġodda tal-Unjoni Ewropea kienu pajjiżi eks-komunisti u 3 snin wara ingħaqdu wkoll magħhom il-Bulgarija u r-Rumanija.